Malta qed tagħmel pass ieħor importanti lejn it-twettiq ta' proġett tal-offshore wind farms li se jirrivoluzzjona l-mod kif pajjiżna jiġġenera l-enerġija rinnovabbli u jagħmel il-futur fartna iżjed sostenibbli. L-entità governattiva Interconnect Malta ħabbret li ppubblikat tender ġdid marbut mal-iżvilupp tal-proġett il-barra fl-Ibħra Maltin biex jiġġenera l-enerġija mir-riħ. Il-proġett meqjus storiku mistenni jipproduċi ammont konsiderevoli ta' enerġija rinnovabbli daqs kwart tal-bżonnijiet tal-elettriku tal-pajjiż. It-tender il-ġdid valur ta' 3.6 miljun euro se jiffoka fuq il-ġbir ta' dejta kruċjali dwar il-kundizzjonijiet tar-riħ u l-baħar essenzjali biex jitnaqsu r-riski għall-investiment multimiljonarju u l-proġett ikun ukoll finanzjarment vijabbli. Tali riċerka mistenni ssir fuq perjodu ta' sentejn f'żewġ siti identifikati fil-Baħar Malti permezz ta' baghi mamrin bl-aħħar teknoloġija li se jkejlu b'mod preċiż il-kundizzjonijiet tar-riħ, il-mewġ u fatturi oħrajn ambjentali. L-Inġinier Christian Spiteri, manager ta' Interconnect Malta, spjega li dawn is-sit intażlu wara evalwazzjoni li qiset il-fattibilità teknoloġika u l-impatt ambjentali, filwaqt li l-iżviluppaturi se jkollhom flessibilità li jażlu s-sit l-aktar adattat skont id-dejta li se tinġabar. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent u l-Enerġija Miriam Dalli qalet li dan il-proġett hu parti minn strateġija usa biex Malta tnaqqas id-dipendenza tagħha fuq sorsi tradizzjonali ta' enerġija u timxi lejn sistema aktar nadifa u sostenibbli. B'hekk Malta se tkun qed tibni l-pedamenti għal proġetti konkreti li jista' jbiddel kif il-pajjiż jiġġenera l-enerġija fis-snin li ġejjin.